Fi spazju ta' ftit jiem protesta simbolika oħra mid-distributuri tal-gass. Matul awrew id-diżapprovazzjoni tagħhom għal mod kif l-aħħar sigħat uffiċjali tal-MRA intbagħtu jfittxu fid-djar tagħhom ħalli jaraw jekk humiex qed jaħżnu ċilindri fir-residenzi privati tagħhom. Bi pjan metikolus, gruppi ta' nies mill-awtorità marru ġod-djar dawn id-distributuri, kellhom in-nisa ġod-dar, kellhom it-tfal, daħlu fuqhom, ħadulhom ir-ritratti, u mbagħad minn hemm ġaluhom jiffermaw li marru hemmhekk. Mhux aċċettabbli. Ġewwa Tart fisem il-GRTU qal li d-distributuri diġà rritornaw aktar minn 4,000 ċilindru wara li daru għand in-nies u ġabru ċilindri l-vojta, l-istess ammont li kienu ddikjaraw meta mitluba mill-MRA. Iżda mingħajr konsultazzjoni l-awtorità tar-riżorsi ddeċidiet li tmur fid-dar tagħhom biex tiċċekkja jekk għandhomx ċilindri vojta. Ġewwa Tart staqsa jekk l-awtoritajiet Ewropej jagħmlux l-istess lid-distributuri fl-Ewropa. Min mhux kapaċi jmexxi jirreżenja u dal-messaġġ ma jmurx biss għall-Awtorità Maltija tar-Riżorsi, għal min bħall awtorità Maltija tar-Riżorsi jiddeċiedi li mal-poplu hemm barra u mad-distributuri u ma' kull min għandu business self-employed jimxi ta' tiran. Filwaqt li l-MRA ġabet ruħha b'dan il-mod ma' distributuri li l-Easygas u l-Liquigas avżathom li kienu se jsiru l-ispezzjonijiet. Fi kliem ġewwa Tart din hija xhieda li l-MRA qed tkun dgħajfa ma' minnu kbir u b'saħħitha ma' minnu żgħir. Il-protesta kellha ssir quddiem Kastilja iżda d-distributuri tal-gass twaqfu mill-pulizija ħdejn bib il-bombi u kellhom imorru ħdejn l-uffiċini tal-MRA biex isemmaw leħinhom.